Tnediet il-kampanja nazzjonali kontra l-obeżità bl-isem Peace Tajjeb tul ħajtek. Kampanja li tinkludi twaqqif ta' task force immexxija minn tobba li se jagħtu rakkomandazzjonijiet ta' kif titnaqqas il-problema tal-obeżità. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal il-ħsieb tal-Gvern u għal il-kundizzjoni tal-obeżità tiġi trattata bħal mart ieħor u jiġu offruti trattamenti kliniċi. U għażiet jgħid li se jitwaqqaf kumitat interministerjali li se jiġbor fih rappreżentanti minn ministeri differenti u joħorġu bi strateġija holistika dwar l-obeżità. Fearn qal il-Ministeru qed jieħu dawn l-inizjattivi wara li minn starriċ li sar fost 42,000 tifel u tifla ħareġ li 41% minnhom għandhom problema ta' piżejjed. Biex il-familji Maltin, ġenituri u tfal, ikunu aktar konxi mill-problema li għandna tal-obeżità. Imma aktar minn hekk biex nkunu nafu x'nistgħu nagħmlu dwarha. Aħna pajjiż Mediterranju, ngħixu f'nofs il-Mediterran u d-dinja kollha tfaħħar id-dieta Mediterranja. U allura importanti li aħna mhux biss bl-orgolju li aħna Mediterranji imma x'nafu li hija tajba saħħitna niklu aktar ikel Mediterranju. Matul ix-xahar ta' Mejju l-Ministeru għas-Saħħa flimkien mad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u dar Kenna l-Saħħtek se jorganizzaw numru ta' attivitajiet b'xejn għall-pubbliku. Lan ta' dawn l-attivitajiet huwa li l-pubbliku jingħata diversi pariri dwar l-ikel u l-attività fiżika sabiex jgħix stil ta' ħajja aħjar.